jekk inti qiegħed fuq YouTube jew Facebook u ntqajtu dal-messaġġ, ibqa' isimgħu għax mhux kombinazzjoni. Tgħidli x'ħatajt, ngħidlek jien naf. Għandi titlu jismu hekk: Il-ġenn tal-imħabba t'Alla. Il-ġenn tal-imħabba t'Alla. U jekk ma kunx hawn kien hawn part 1 ġiġa tal-messaġġ, ħanissinkjaw ħanimmexjaw flimkien fejn Marjella tkellmet fuq l-imħabba u fuq il-ġentilezza. Le, fuq il-ġentilezza. Ġentilezza u mħabba l-istess ħaġa. Issa, mela nara l-ħamis li għadda mort għawdex biex nipriedka messaġġ u biex nagħmlu service. U mort nipprepara messaġġ, xubbat tidra, fimt, mort tagħmel setej, tipprepara messaġġ. U mort għawdex u kellna praise and worship, kellna ħin sabiħ, hawn nies kienu hemm ukoll. U wara l-praise, eżatt kif jispiċċa l-praise and worship u ħanitla biex nipriedka, il-mulej għalli il-parabola tal-Iben il-ħali. Sa mhux bardita, imma għandi mod kif nitkellem mal-mulej. Tipprovax tagħmel xi ħaġa li m'intix, imma dak ġast jien. Allura issa tgħidli għamilt satej ġol kamra. U barra minn hekk hija diffiċli biex tmur quddiem nies u ġast tafda lill-Alla. Bħalissa hija diffiċli, fim. River of Love Malta għalija xi ħaġa kbira immens, fimt li taqsam messaġġ minn hawn. Fil-ġisem ma tkunx trid, jibda qbad niddardir. Mill-5 row lem kollha sejf ma jasarx sem il-materjal. Fil-fatt għalhekk il-mara tiegħi qegħdet fil-5 row, imma parti ċej. Ma tkunx tridu fil-ġisem. Il-ġisem ma jridx jafdal għall-insa. Il-ġisem għandu aġenda, sistema, comfort zone fejn jħobb joqgħod safe, jibni ħajt joqgħod hemm wara, jixrob il-pina coladas. U ħassejt il-mulej jgħidli hekk ara. Tista' tippriedka l-messaġġ tiegħek jew tista' tippriedka Luqa 15. Tippriedka xi btpriedka nberikum. Għala x'ġew għedek li kull ma tmiss bidejk ibirku. Imma llum għandek ċans titgħallem iktar taf dani. X'ħatajdlu le mhux jaħseb li hu jikmanda xi kultant. U sal-aħħar tal-messaġġ ma lħaqx qrajt il-passaġġ kollu tal-Iben il-ħali u llum qed nafdal Alla biex jagħmel l-istess ħaġa. Ġifieri dal-messaġġ minn hemmhekk twieled. Sfortunatament matul iż-żminijiet sistemi reliġjużi u nies reliġjużi ppreżentaw l-Alla b'mod ħażin ħafna. Ppreżentaw l-Alla bħala dan il-persuna kattiva li hu rrabjat, iddiżappuntat, imweġġa, imnikket il-ħin kollu. Hemm fejn il-Bibja tgħid li l-Ispiritu Santu jitnikket tibżax. Kalla jrid naslu għalija naslu. Imma le, Alla mhux irrabjat. Alla mhux imdejjaq ħabba l-fallimenti jak insa. Jekk Alla huwa mdejjaq għax inti fallejt, jew għax xi ħadd falla, mela Alla huwa eternament imdejjaq. Għax nassigurak li kull sekonda xi ħadd qed ifalli, mhux kif tfalli int. B'mod li jaqqas inti tista' timmaġina li wieħed jista' jfalli. Hemm fejn Alla jħares lejn il-bniedem u jgħid le għaliex qed tissatilja l-inqas meta inti kont maħluq għal ħafna iżjed, ma m'hemmx. Imma irridu inwaqqgħu din il-mentalità. Ħanajdlek minn issa. Jekk qed taħseb dal-messaġġ ħajdik xi skuża biex tidneb insa. Meta tintaqgħu wiċċ imbuċ mal-ġenn tal-imħabba t'Alla, anke jekk tmur għad-dnub,
li hija possibilità. Jekk hemm xi ħaġa f'qalbek li ma tix tagħmel hija li tidneb. Darba kelli xi 14 sena niftakar kien hemm predikatur mhux ħansemmi ismu, kunt qiegħed flaqa. U beda jitkellem fuq is-sesswalità u dal-affarijiet u għoġbu jġib eżempju bija. U qal, nisbisseta qal, jien nistaqsil dak il-ġuvni hemmhekk. Jgħidli xi tridni nagħmel. U dak il-ħin, minn dak il-ħin dal-bniedem Alla tani idea li d-dnub huwa xi ħaġa li inti ma tistax tiġġieled u tiġġieled kemm tiġġieled qatt ma tista' terbħu mela ma jteżwel iċ-ċedi. U dak ir-raġel Alla flok qal il-verità li ħelsitni armani għal ħajja ta' dwejja u ta' falliment. Jiġifieri jekk qed taħseb li ħanamlek komdu tidneb, insa. Imma hekk kif tiġi u taħbad imwiċċ mal-imħabba Alla, ħadd irrealizza li inti m'intix għall-bieħ għax kont mixtri prezz wisq kbir. Sewwa, issa, mela, aħna ħammorru Luqa kapitlu 15. Tistgħu tilħuq tmorru, ħanitlob talba. Mhux għax irreġjużi, għax hekk imur ix-xogħol. Spiritu Santu, please, nitolbok. Tkellem il-lejla. Miss il-qlub. U nitolbok Spiritu Santu biex timmanifesta ir-realtà tal-karattru ħelu tal-missier. Nitolbok mulej biex permezz tal-messaġġ Alla l-missier ma jibqax xi ħadd li ninħbew minnu imma xi ħadd li niġru lejh. Għamel dak li tittamel il-lejla. Luqa 15. Kuntesta dal-passaġġ huwa dan. Ħanibdew minn vers 1. U mbagħad resqu lejh il-pubblikani kollha u l-mitinbin biex jisimmawh. Mela, min resaq lejh il-pubblikani u l-mitinbin. Mela, Ġesu f'da ċepter qed ikellem il-falluti. Hekk tfisser midneb fallut. Pubblikani kienu meqjusa nies mill-ar. Jekk inti jagħtaw fillum, jew qed tisma' u ħajtek irnexxielek iddaħħala ġu ħajt. Wassalta f'xifer tardum. Dak il-ħin meta il-mulej qalli jekk irrealizzajt għalli Luqa 15 u kont preparajt messaġġ għad l-ġġat li realizzajt li ħafna midrabi niġu għand Alla b'aġenda. Bi pjan. Tiġi għand Alla bidejk totalment mimlija. U ma tistax tferra f'xi ħaġa ġiġa mimlija. U tiġi għand Alla bidejk mimlija. Kif? B'dak li għalmetek il-ħajja. Jgħidulek il-ħajja tgħallmek. Iktar kemm jgħaddi żmien minn fuq iktar titgħallem, mhux hekk jgħidulek. U veru hekk hu. Imma trid tirrealizza li inti kont mgħallem fi skola żbaljata. Inti kont mgħallem fi skola li għallmitek to embrace, x'in il-kelma ti embrace? Tambraċ. Tħaddan tannaq il-falliment. Is-sistema reliġjuża li kont fiha għallmitek li inti għal dejjem fallut, kont fallut, tibqa' fallut. U dik ġast l-identità tiegħek. Imma hemm post fejn inti ssir iben. Iben. Fallejt iben. Sakemm qalbek tibqa' f'post sewwa li tridu il-dal-missier hemm post fejn inti ma jkollokx tabelli. U l-ħajja kontinwament u n-nies ta' madwarek jipprovaw jikklassifikawk u jpoġġuk f'kategorija fejn tagħmilha faċli għalihom li jiddiljaw miegħek. Tkun tifel mimli bl-enerġija, ADHD.
Ma inti tkun żgħir mela qed jalmuk ħares. Dan huwa int qatt minn ħajr nexxilek tkun bniedem li tiffoka u tikkonċentra might as well tembrejsja din l-identità. Issa diet jgħidha Dwayne Dalli, ġifieri jekk xi ħadd ħajattakka xi ħadd tattakkax ir-River of Love, il-Pastor Gordon ħadd Dwayne Dalli qed jgħidha. Issa qed tifhem għal xiex bniedem tal-la veru ma jistax isejjaħ xi ħadd ieħor gay, trasvestit, qattil, ħalliel jekk qiegħed fis-saltna Talla sewwa. Jekk m'intix qiegħed fis-saltna Talla, inti dak li tagħmel. Imma once li inti tidħol fis-saltna Talla, inti ma dekx dak li kont tagħmel jew dak li qed titgħallem ma tagħmilx. Issa int dak li Alla jgħid inti. U sakemm inti tibqa' tħares lejk bħala dal-persuna fallut, ħatibqa' tipproduċi dak li iktar tobgħod. Ġieli predkajt fuq għadi, as a man thinketh in his heart, so is he. Mela, irridu nieqfu niġu lejn Alla waqt li għandna kollox figured out biex inħossuna sejf quddiem u għandna għal isfel, għandu pass lura. Nagħmlilhom toqba hemm tal-artal. Irridu nieqfu nidentifikaw ma dak li Alla ma jgħidx li aħna. U rridu tħossok kemm tħossok falt, tibda tgħid dak li Alla jgħid fuqek. Mela jekk inti llum dal-messaġġ mill-kbira żgħir ħanajdlek. Dal-messaġġ ikellem lili stess. Jekk inti ħanajdlek, tant kemm għandi konfidenza li jien aċċettat fil-maħbub li ma niddejjaqx nistqar id-djufiet tiegħi quddiemek għax mhux inpoġġejtni hawn. Imma speċjalment meta tkun bniedem li inti involvut x'tib ta' ministeru. Tittasal f'punt fejn tistrieħ totalment fuq il-grazzja tal-Alla. Għax ħafna midrabi għax il-ħajja kalmitna inkejlu ir-relazzjoni tagħna ma' Alla skont il-performance tagħna. U jekk tagħmel hekk ħataqla xabba wara l-oħra. Mhux għax il-performance tiegħek ma tistax tkun impeccabbli dejjem, imma l-fidi tiegħek tkun falla. Biss kull ħaġa li qatt ġiet mitluba nagħmel jien. Hemm vers Pawlu jgħid kull ma jien bil-grazzja tal-Alla u veru hekk jien. U mhux qiegħed ngħidlek b'dan li ħanajt mhux bl-ebda mod, ma qed ngħidu biex mod jew ieħor inkasbar il-leadership minix, żgur li mhux qalbi. Imma kull ħaġa li ġejt imqabbad nagħmel jien. Moħħi l-ewwel ħaġa li ħaseb lack of discernment biex itaqabdu lili għandhom id-discernment of dan nies. Bissa qed ngħidilkom. U kif tiġi mqabbad tagħmel xi ħaġa l-Alla, il-moħħ itellaqlek l-ewwel. Ir-raġunijiet kollha għaliex mhux int. Jorik in-nies kollha li inti tammira u tħoss fozza u jorik inti kkumparat magħhom kemm inti fallut. Spiritwalment qed ngħid il-verità. Mhux għax m'hemmx post fejn timxi dejjem fuq il-muntanja, hemm. Imma għadni qed nissielet għalih. U kieku bħalissa jiena konfidenti fuq x'qed taħseb fuq inti, kieku ma ngħidlekx hekk. Kieku l-assigurazzjoni tiegħi tiddependi fuq inti tgħidli x'proset ta' dak li għadd jew tgħidli x'dik kienet l-iktar talk boring li qatt smajt f'ħajti. Qed impoġġi qed intik il-jed biex timponi post f'ħajti li huwa tal-Alla biss. Il-mistrieħ tiegħek għandu biss ikun fuq il-fatt li l-Bibja tgħid you are accepted in the beloved. Ismani, jekk m'intix ħadd tagħmel hekk, qed tissetti lek innifsek għall-falliment.
L-iktar nies li ħabbewk f'ħajtek huma l-iktar nies li ħerġu l-bestja minn ġo fik. Aħseb. Int qatt min titgħallem. Intek int magħmul. M'intix kapaċi għal somom m'hemmx tagħmel. Aħseb ftit. X'id-dwejjaq fik. Kif kull darba hekk tagħmel? Għax ma ħabbewkx qalulek hekk. Żgur li qabli kienu jagħtu ħajjithom għalik, mhux għax ma ħabbewkx. Għax huma wkoll kienu malmin mhux fl-iskola tal-Ispirtu Santu. X'qed nipprova ngħidlek, jekk inti ħatafda qalbek, jekk inti takkwista l-valur tiegħek minn fuq ħadd ieħor x'jaħseb fuqek, anke n-nies tal-Alla joħobbok Pastor Gordon, illa ħuwa tiegħi jaħobbnix. Il-valur tiegħi ma nġibux fuq kemm iżejjel bija jew ħaġa jew oħra. Il-valur tiegħi huwa biss li jien aċċettat fil-maħbub. Għaliex? Għax jekk ma nagħmilx hekk u jfallini għadu numbraħ. Mal-min inħobbu biex nirċivu l-imħabba, mhux veru biex inħobbu. Jekk nagħmel hekk miegħu nkun qed inħobbu biex iħobbni. Hekk ġast inħobbu anke jekk ifallini. Ħares li jkun żwieġ, ħares li jkun relazzjoni falluta f'ħajtek stess. U għara naqra jekk drabi falliċ għax instennejt ġa lura. Ngħidlek inħobbok. Imma fil-verità kull met nistenna anke jien. Veru jew le? U jekk tgħidli ma tgħidli xejn, jaf ngħidlek ma tħobbnix int lura. U jaf jekk tgħidli ma tantx għandi grazzja miegħek, noħodha miegħek, daqshekk inkun nħobbok. Kemm tad-daħ. Imma fil-verità hija tad-daħ li ma nindunawx kemm dak il-ħsieb huwa erriedi distruttiv u qed jissetjak biex tgħix ħajja ta' dwejjaq, diżappunt u falliment. Jiġifieri l-iktar nies li ħabbewk f'ħajtek, ta' huma l-iktar nies li ħabbewk f'ħajtek huma l-iktar nies li ħerġu minn ġo fik dak li rridu jiċanfru. Meta tiġi wiċċ imwiċċ mal-imħabba tal-Alla biss, tista' tkun sikur fik innifsek. Biss. Death swallowed up by life. Taf kif id-dili Alla miegħu id-dnub billi kielu u belaw. L-unika mod kif teqret id-dnub huwa billi tinkapsulaħ fl-imħabba tal-Alla. Dak is-salib wasal iż-żmien li n-nies jew aħna li nippritkaw jieqfu nippritkaw bħala ara x'għamillu d-dnub tiegħek. Ara kif x'għamillu lill-Alla d-dnub tiegħek. Hija verità, hija. Verità. Imma tista' tasal f'post fejn tara l-Ġesu miftuħ fuq is-salib b'mod li ma jistax jinfetaħ iktar. Imwaħħal ma dil-biċċa njama. Bħala twerżiqa tal-Alla li tgħid inħobbok! Jekk kont triqet qomt. Dik hija tattika. U hija tattika oħra li waqt li kont kwiet u ssajjat dik il-kelma deħlet ġo moħħok inħobbok. Dak qed jgħidlek is-salib. Inħobbok! Death swallowed up by life. Inħobbok! Alla l-missier mhux qed jgħidlek ara x'jaralu ibni mħabba fik. Kien il-pjan tiegħu mill-bidu għalik. Jekk taħseb li Alla telqek għandek żball. Jekk qed titlob Alla tiegħi għaliex tlaqtni jieqaf.
Għala, għax Ġesu għedek li huwa miegħek sal-aħħar ta' żmien. Għax Ġesu għajja Alla tiegħi għaliex tlaqtni biex Alla qatt ma jitlaq lilek. Relevanti x'għamilt f'ħajtek. Aħseb fl-ar ħażen li stajt għamilt f'ħajtek. Dak id-dnub li taħseb li ma jistax jinħafer. Dak id-dnub li darba wara l-oħra mur tgħidlu ħafir li Ġesu kbejt. Mhux ħanarġa' nagħmilha wara ġejt għamilta. L-iktar ħaġa li tobgħod f'ħajtek u tibqa' taffaċċjaha kull darba. U taqra Rumani 8 u jgħidlek hekk kif dak il-libnu kif miegħu mhux ħajtik kollox. Xiex kollox. Nista' nipridka messaġġ fuq li jtik kollox materjali, ma bħalissa għandek bżonn tisma' fuq il-kollox l-imħabba. Dal-messaġġ ma jgħidx m'hemmx infern, nħobb nagħmilhom dawx minn. Hawn nies jkunu wierċi kultant. Dal-messaġġ ma jgħidx m'hemmx infern, dal-messaġġ jgħid hemm infern krejat mhux għalik. Dal-messaġġ jgħid hemm infern. Imma Alla ma krejaħx waqt li ħaseb fik. Alla krejaħ waqt li ħaseb f'Satan u x-xeten tiegħu. Issa. Il-ġimgħa l-oħra rajt film mal-mara tiegħi. U kien ħajbikkini dal-film. Jismu Beauty and the Beast. Veru. U waqt li qed nara dal-film irrealizzajt li jiena l-Beast kont. U dal-film jorik li hemm warda. U sakemm dil-warda titbil jaqgħu il-frijaj il-petali kollha minn fuqha, dal-bestja għandu ċans isib imħabba perfetta biex tibdlu. Anka daw in-nies irrealizzaw li l-unika forza li qatt tista' tibdel bniedem hija l-imħabba ankondizzjonali. Ġifieri dal-bestja ikraħ tisib mara li tħobbu. U waqt li dawk kollha ta' madwaru kien ħarsu lejn il-bestja u jikkoreġġuh u iktar kemm jippruvaw ineħħu il-bestja minn ġo fih, iktar kien isir bestja. Qatt irrealizzajt li ħafna midrabi min jikkoreġik għax qalbu mhijiex fil-qalb tal-missier iktar jitfak f'punt li tagħmel dak li tobgħod. Għax hekk il-korrezzjoni tiegħek mhijiex f'mottiv pur, toħroġ il-bestja mill-bniedem flok il-Kristu. U realizzajt li matul ħajti jien kont il-bestja li kull ma kont qed nagħmel huwa nfittex din imħabba, imma kont qalbi maqtuha minnha. Għax iddur fejn iddur, il-ħajja dejjem tagħlemek biex tafda inqas, biex tipproteġi qalbek xi ħaġa oħra. Kemm noboda dil-kelma. Qed nuża l-kelma nobod tat-tapposta għax hija kelma b'saħħitha immens. Kemm nobod din il-frażi. Tipproteġi qalbek, mhux qed ngħidlek tipproteġi qalbek biex ma tidnibx. Jiġifieri bniedem li afdajt tradieni u issa tal-li tradieni dan il-bniedem jiena ħantella ħajt u ħanxerref qalbi u ħanaraħ f'dawl ħażin millum il-qudiem ħalli ma ntieħx ċans jerġa' jweġġaħ ħieli. Loġika ħafna. Proverbi jgħidlek there is a way that seems right unto a man, but its paths always lead to destruction. Jiġifieri hemm passaġġ li jidher loġiku, jidher tajjeb u jidher opportun. Imma l-modijiet tiegħu dejjem ħajwasluk għad-distruzzjoni. Ħansaqsik. Alla l-missier hekk għamel miegħek. Kull darba li żbaljajt ħafdak inqas. Ħaseb inqas fuqek. Iddeċida li ma ħaqqekx. Le, għala. Għax l-ewwel Korintin 13 jgħidlek li l-imħabba tħobb kollox, tista' parti kollox, tafda kollox u temmen kollox. Mela x'jiġri? Għax kunna mdawrin bnies u bnies li suppost Alla u predikaturi minn kull denominazzjoni
li ma ntaqgħux huma mal-imħabba Alla b'mod intimu dawk Alla loġiku, dawk Alla karnali li hekk jidher li hu sew. Ma fil-verità l-istampa ta' dak Alla ikkundannatek. Dak huwa idolu ieħor. Ieqa' f'għidilhom il-Kattoliċi biex ma jadurawx l-istatwi. U forsi inti m'intix lest li jissir taf l-imħabba Alla b'mod dirett li tħobbok. Irrelevanti il-performance tiegħek. Distruttiva li tkejjel jekk inti timxix l-imħabba Alla skont il-performance tiegħek. Ġewwa Ġesu qalulu fejjaqna, keċċejna xjaten f'ismek. Performance based. Ġesu qallhom ma nafkomx. Hemm post u ġieli sib li nnifsi fih li tamministra midrawwa. Ġismek jidraw jitgħallem jgħaddim il-motions bħal kull ħaġa oħra, fimt? Bħal meta tqum tmur għax-xogħol, tieħu l-lunch, tista' ġġib il-Ministeru l-affarijiet Alla b'dak il-mod, tħalli l-Ġesu fil-ġenb u tagħmilhom. U isma' Alla xorta imiss in-nies, xorta jfejjaq in-nies, in-nies xorta jinħelsu, xorta jgħidulek proset brother x'kelma dik. Għax Alla tant kemm iħobb il-ieħor li jaħdem bik jekk tħallih. Sa ċertu punt. Imma sakemm inti ma tintaqax wiċċ imħieġ ma' din l-imħabba miġnuna Alla, tkun miġnun biex tħobbek. Miġnun. Għal standards morali mhux qed inxejjen l-Alla. Bi standards morali jekk tħobbek jgħidulek int miġnun men. Int miġnun. Jekk ma ssirx taf l-Alla b'dak il-mod wiċċ imħieġ u ħatibqa' tieħdu kif għalmetek il-ħajja, in-nies stess li teħles la tarġa' torbothom. Bl-attitudni tiegħek, bi kliemek, bil-mod kif tgħix. Romani 8 vers 1, there is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Ma nkitibx hemm biżbalji jew b'kombinazzjoni ta'. Huwa vers serju ħafna. Li qed jgħallmek li tista' tgħix ħajja mingħajr kundanna. Alla ma jħares kif inħarsu jiena u inti. Dik hija challenge li tgħallem tħares bħalu. Darba minnhom f'pajjiż fejn tixtriha mara biex tiżżewwiġha. Kellhom skema ma nafx tgħidilha. Fejn inti jekk tiżżewweġ mara, jekk dil mara tkun ħelwa ħafna tħallas 20 baqra. Jekk tkun passabbli tħallas 10 u jekk tkun kera daqs 700 tħallas waħda tinqeda. Ħafna minnhom baqra waħda kienu jmorru f'dak il-villaġġ. Però kien hemm raġel li kellu baqra waħda. U ħares lejn in-nisa kollha tar-raħal. Ismawni ladies. U min-nisa kollha sbieħ kemm kienu sbieħ x'kien hemm ħafna sbieħ, il-koro ħissa kienu minoranza x'kienu qed jinħaftfu għax baqra waħda biss. Il-waħda li jogħġbitu fost l-iktar li kien hemm sbieħ kienet l-iktar waħda kera. U dar raġel iddejjen ra kif għamel u mar b'20 baqra u mara l-mara li kienet tiswa baqra waħda fl-istandard tad-dinja. Qabli għan-nies kollha ta' madwarek intaqqas nofs baqra ma tiswa. Imma l-Alla l-missier għamel bħal dak ir-raġel. Waqt li l-bestja ta' ġo fik
kien dak kulħadd li qed jara madwarek. Wara xi ħaġa prezzjuża, meta jwellimni kelma, intrinsic value. Valur intrinsiku ġifieri. Oġġett li minnu nnifsu jżomm valur bħaddeb, diamant. Inti għandek valur. Il-valur ta' oġġett huwa determinat mill-prezz li wieħed li staħallas għalih. Dejjem. Mur ara fid-dinja finanzjarja tara l-valuri tal-għajnu niżlin. Għax il-valuri magħmulin mill-bniedem f'dak il-realm. U l-bniedem il-valur tiegħu lejk ivarja ħafna. Imma Alla f'dik it-tisliba qed jgħidlek dak hu prezzek. In-nies qalulek li inti imprezzabbli mhux veru. Hemm prezz, kien hemm prezz għalik. Dak kien il-prezz, Ġesu msallab. U kont worth it. Il-Bibja tgħid waqt li qies il-ferħ li kien hemm qudiemu. Għandna s-salib. Ma stmerrux. Daqshekk inti ta' valur. Jekk naqbad u x'inhu mikrofon u jiswa €100 dan u jmur jipriverti fi triq dak u jrid mikrofon jisma' 100 kieku dak jipprovi jixtreħ b'50 minn għandi, imma insomma. Jekk ngħidlu tini €2000 tiegħu noqgħod bihom. Jgħidli mullem ħammu nixtri minn 100. Għaliex għax mhux ta' dak il-valur. Mhux ta' dak il-valur, jiswa 100. Issa inti għandek valur. Sakemm ma titallimx tħares lejk innifsek b'dak il-valur u tibqa' tħares lejk innifsek u l-valur tiegħek huwa skont kemm qalulek proset li inti bravu u li inti kapaċi. Kemm inti sexy. Nisa għodu attenti għallik milli qed titħaq waqt l-waħx. Meta nara nisa jippostjaw fuq Facebook, jobormu xuftejhom, jipputtaw patattom. Fru li mhux qed inkun pastas, da r-realtajiet tagħna. Torini, speċjalment jekk inti Kristjan, li għadek il-valur tiegħek huwa 0. Mbagħad jikbu meta jiġu traduti, mhux bil-fors, mhux patattek orejtu. Mela, mhux qalbek orejtu inti, sidrek patattek u xuftejk. Issa x'kien jitkemm xu dawk. U jiġu fix-xejn jgħidli x'ħatamel għandek problem enormi. Jaf ikun xeba bik minnek ħafna qabel. Għax meta tmur għaċ-ċikkolata biss kif tikola ċ-ċikkolata spiċċat issa x'ħaniju. X'ħattejni issa kilta ċirasa. Qed tifhem għalfejn għandna soċjetà falluta moralment. Qed tifhem għalfejn in-nisa jilbsu jikxfu sidrhom. Jilbsu lietset kull xaq ta' ġisimhom huwa mdaħħal fih. Aħfruli, ma xibka. Inti ma x'daqshekx fiha ngħidlek isma' darba kien hemm mara għattilek. Ma nafx kif ġejtaw. Għattil inti x'ħin tħares lejk innifsek għarwiena quddiem il-mera. Xi tħoss? Qalt li xejn. Ovvja. Għattilek narak jien għarwiena taħseb inħoss xi ħaġa. Waqfet. Mhux ovvja. Mhux ovvja li nħoss xi ħaġa. Għalhekk mhux narak għarwiena. Irid nibqa' narak bħala mara Alla, pura, qaddisa. Tagħmilx diffiċli għall-bniedem li ġew biex ikollu inkontru mal-imħabba Alla għax tfajt patattek qudiemu. Aħfruli, ta' mhux qed nipprova nkun krud, qed inkun serju ħafna. Għax issija xebka di mel inti waqt li qed taħseb li ma fiha xejn ħażin waqt li inti ma ħsibx naqra li kull min iddiżinja l-moda ma marx saqm xi 40 ġurnata u għatta l-kub teħ quddiem Ġesu biex jirċievi revelazzjoni, ma tarax. Waqt li inti dak huwa l-istandard tan-norma tiegħek għax hekk biss rajt fajtek. U you're deceived. U ma rrealizzajx kemm tiswa iktar minn hekk u x'ġojjel fik. L-ewwel ħaġa qed tratta l-artipi ta' nies lejk. Inti qed iġġalhom jiffukaw fuq xi ħaġa differenti. Hemm iktar minn hekk issa. L-ispirtu tad-diċenza kellimni fuq il-ġimgħa l-mulej.
Jaf ġi xi ħadd ġi ġenwinament biex ikollu nkontru mal-imħabba tal-Alla u ħabba patattek tfajtu l-infern. Tifhem x'responsabilità għandek? Mhux hu jħares. Daw il-Bibja, il-vrus mill-Bibja tad-diċenza mhux qegħdin fil-Bibja tagħkom. Fejn jgħidlek, issa mhux qed ngħidlek li mara tkun sabiħa minn barra, mela ma tiddandanx imma mod li tiddandan b'mod deċenti. Ħaniqafu hekk għax mhux ma nafx għalfejn wasaltaw. Il-valur għalhekk wasaltaw. Jiġifieri inti meta tilbes hekk. Inti kuntenta bik innifsek skont kif ħadd ħares lejk. Jekk għadek ma tafx, kun naf għalhekk tħares tipprova tara l-likes. Men, naqa' sens komun. Għalhekk kull ġiex minuti tidħol tara kemm kellek likes fuq dak. Għax għalhekk tfajtu. Għalhekk tfajtu biex jillajkjawlek. Tal-waħx. Wasal il-ħin fejn narġgħu inkunu nies ta' diċenza men. Irġiel. Ma nafx jien, għandek bintek għadha taħt leta tħallija toħroġ hekk. Għal ma nistax nifhem jien. Sa forsi hawnhekk mhux daqshekk. Ma nista' ma nifhimhomx jien. Jien waqt li jiena ma kunx ta' Kristu u kunt bniedem ma nistax nara mara, ma nafx kif baqgħet miegħi dik l-iktar mara pura li qatt intaqgħid magħha f'ħajti u ngħidilha minn hawn. Anke meta ma kunniex talla qatt ma kunt intaqgħid mara bħala. Alla ħares kunt inħares lejha u naraħħa naqab xi naqa' jeans li ma jogħġobnix, anke issa dak kunt nagħmilha ħabba li go tiegħi. Come on! Jekk inti taf stess kif raġel jaħseb ma tpoġġiex bil-qeda t-tifla tiegħek u tallima fuq spiritu ta' diċenza, ma tallimiex għal xiex qed tippoppa fir-ritraċċi tipprova tagħmel x'jiġri fin-natura meta jiġri dawk affarijiet. Valur. Valur. Hija tad-daħq li tiżżewweġ verġin illum. Il-valur, jgħidulhom valuri għal raġuni għax fihom valur. Ħafna midrabi l-affarijiet tarra jidhru ġennati u tad-daħq. Jekk għadek ma fhimx qed nipprova ngħid, ġenwinament itlob il-Ġesu biex ifehmek. Aħjar mmorru Luqa kapitlu 15. Beauty and the Beast. Beauty and the Beast. U waqt li bdejt nara dal-film irrealizzajt li nkun il-bestja. Iktar kemm jgħidu li noqgħod bil-għaqal iktar insir bestja, min jaf kemm kpiet li miskina dik u tstaportitni u talbet għalija. Orru għajdula u tgħidilkom. U iktar, u kont nipprova nibdel għalija għax ġenwinament kont inħobba. Insa. L-imħabba tal-Alla biss tibdlek. L-imħabba tiegħek għal ħadd ieħor ma tibdlekx it's performance-based xorta. Mhijiex fuq kemm inti kapaċi toqgħod bil-għaqal, hija fuq inti kemm inti tkun kapaċi mimli u mistrieħ li inti komplut fih. Sekk, u li ma joqsok xejn. U li m'għandek għalfejn tagħmel iktar xejn. Dal-beast kellu ammont ta' ħin stipulat sakemm taqa' l-aħħar petala u jibqa' bestja għal dejjem dak l-infern. Għandek ċans stipulat, għandek numri ta' sekondi ta' ammont numerati kif jalqu dan. Mhux għax Alla kattiv, mhux għax Alla ħajbadek l-infern, għax il-bestji posthom l-infern. Iwa, jew le? Dan il-bestja irnexxielu jsib imħabba veru dak kien Ġesu. U kif ġi wiċċ imwiċċ ma' din l-imħabba tant reali, dal-palazz li kien mudlam għal-kulur imbidel fl-iktar verżjoni sabiħa li qatt seta' jkun.
Għax dik il-mara li tirrappreżenta l-Ġesu fil-ħajja tiegħi rat il-valur intrinsiku. Il-kindness tiegħu waqt li kien bestja. Meta Alla ħalaq il-bniedem, Alla ħalqu b'valur. L-immaġini tiegħu, ix-xbija tiegħu. Meta Alla jħares lejk illum, waqt li inti tallim tħares lejk bħala l-iktar bniedem maħmuġ, fallut, midneb u tħares lejk għal tażiqa li għamilt il-biraħ jew l-biraħ lura. Alla jara ir-riflessjoni tiegħu. Ħana ġa ngħidlek. Waqt li inti tħares lejk bħala l-besti, Alla jħares lejk u jara r-riflessjoni tiegħu. Marku 11, dan ibni l-Aziz li biħni taxxa. Mhux performance-based, grace-based. Dan il-messaġġ mhux ħajqajjem fik, skuża biex nidneb. Dan il-messaġġ ħajqajjem fik mibeda jikbar għad-nub. U issa m'intix ħadd imbieħ daqshekk malaj, jew ma ħadd tibieħ xejn għax ħadd irrealizza li l-prezz ġa tħallas. Stax frodi kieku tbieħ oġġett mibjuħ tkun qed frodi. U int mhux frodist. Hekk jew mhux hekk. Qed jagħmel sens dal-kliem. Jiġifieri jekk inti l-iktar wieħed li għadek tħalt mill-bib qatt ma smajt fuq Ġesu għadek midneb, japplika lik dal-messaġġ. U jekk inti l-iktar bniedem siż ġew, japplika lik dal-messaġġ. Għax jekk tevalwa li jekk innifsek tirrealizza li ħafna midrabi ir-relazzjoni tiegħek ma' Ġesu waqfet tkun xi ħaġa intima fejn tmur u titbaxxa bih u jitbaxxa bik. U saret xi ħaġa mkejla fuq kemm tagħmel. Fuq kemm tevanġelizza, kemm tipritka tajjeb, kemm somt fit-tul. Ejwa jew le. Kemm ilek ma taqa' dak iċ-ċertu dnub, Kristjani kollek jagħmlu marka fuq il-kalendarju. Wow! Qed tissetti lilek innifsek biex tfalli. Għax qed tistenni tarġa' tagħmilha, għalhekk qed timmarka l-ġurnata. Qed tgħid illi li ġimgħa u nofs. Ġimgħatej u ġurnata, pum arġa' mela. Qed tistenniha. Insa! Il-bestja miet, death swallowed up by life. Jekk stess mort u għamil dak li kien jagħmel il-bestja, jaf, mhux għax int minn xi mwieled mill-ġdid, jaf għax ġismek għandu vizzju. Li għadu irid jiġi sottomettit totalment mir-ruħ li hija sottomessa għall-ispirtu biex jieqaf. Mhux għax qalbek mhux għal Alla. Tkun taf meta qalbek mhux għal Alla, għax id-nub ma jibqax idejjek, anzi tippjana kif ix tagħmlu. Tara kif ħa tagħmel biex tagħmlu biex ma tinqabadx. Aħjar immorru, Luqa 15. Mela, dan qed ikellem il-nies midimba. Qed ikellem il-kulħadd propja. Imma vers 2, isma' di. Il-Farisej u l-Iskribi gergru. Tkunx Farisej, tgergirx. Billi qalu dal-bniedem jilqa' l-midimbin u jikol magħhom. Jesus, friend of sinners. Meta inti jidħol l-iktar bniedem maħmuġ mill-bib u inti titqazzu, Ġesu kull ma jrid jagħmel janqu minn ġo fik. Meta inti jidħol l-iktar bniedem u tintabellaħ, l-iktar ħaġa jrid jagħmel Ġesu jrid joħroġ iben minnu. Pastor Gordon għallimni waħda mill-ikbar lezzjonijiet hekk xogħlu, Dedi. Għalli qatt tkun it-tieni iben. Li ħares lejn xi ħadd mitbieb diħel u tajt da issa jiġi dak għax spiċċawlu l-flus ġew. Issa wara li qalbet id-dinja ta' taħt fuq. Issa ġiet lura. Dik il-qalb titkellem hekk għax hija qalb li ma kienitx fil-post sigriet mal-missier. Jew marret bidmir u talmet l-iskrittura bidmir. Moħħok għandu kapaċità għax għallek ħalqu. Jitallima dik minn 10 sa 10.
Hekk kienu l-Fariżej. U tużaħħa flok biex terfa' n-nies, biex issawwad in-nies, biex tiġġustiva l-pożizzjoni tiegħek skont il-ħażen ta' ħaddieħor. Jekk titħossok ġust rigward kemm hemm xejn tajjeb, tiġġustifikax lilek innifsek mal-ar bniedem li tista' taħseb, ġustifika lilek innifsek fid-dawl ta' Kristu. Ta' ma jfissirx li l-ħażen ma tgħidlux ħażin. Please, jien infehma di. Dan ifisser li inti tħossok nadif, perfett, aċċettat u qaddis mhux għax ilek xahar u nofs. Imma x'Ġesu qal li inti qaddis, nadif u perfett. Please, qiegħed infiham lil nifsi sew. Luqa kapitlu 15. Beda jgħid il-parabola, ħanaqbżu għal-vers 11. Ġesu qed jgħid, jekk inti tkun taf il-karattru tal-Alla u kif jaħseb l-Alla, naħseb huwa faċli tasal għal dik il-konklużjoni jekk tara l-kliem ta' Ġesu, jew le. Mela Ġesu qiegħed ifihim il-daw in-nies li qed jitkażaw b'nies midimba u maħmuġa b'daw il-paraboli. Vers 11. Wieħed raġel kellu żewġ titfal, mela. It-tnejn kienu wolied. Mela f'dar jista' jkun hemm ġiex tuliet. Uliet f'saltna. Ifhem provi tidħol fil-moħħ ta' Kristu. It-tnejn kienu wolied li daqgħu li mħabba u tjubiet ta' missierhom, li kielu mill-mejda ta' missierhom u kienu waħwa trabbew fil-imkien. Aħseb saltna, okej? Iż-żgħir fosthom, ġifieri iż-żgħir l-inqas wieħed li kien ħaqqu bil-mentalità lodija wirt. L-inqas wieħed li kellu għaliex jitkellem. Iż-żgħir fosthom qal il-missieru missier, għatini sem tal-ġid li jmissni mill-wirt. Hemmhekk tara kif jaħseb Alla. Ma qallux u mhux hekk tajt. Kieku jiena kont infehmu fuq it-qejt tal-idejna bli. Mhux veru. Tibda tifhem il-ġen tal-imħabba tal-Alla, ma ċejdu ismu minni u le ma tarax ħanti għamlok biex murtom fuqhom. Mhux hekk tajt, ma nafx tagħmel int. Kif jiġik ċans? Le. Ma qallu xejn. Ta' jomlu. Ġen! Għal-moħħ tal-loġika dak jgħidulu ġen! Anzi, ngħidlek ħatitfgħu l-infern ittieħ il-flus. Please, issa ma mmurx fl-istem, ma ngħid il-ħadd tagħtix il-flus il-libnek biex imur fuqhom drogi, Ġesu qed jipprova jfiem kunċett ta' kemm hija ħamja l-imħabba ta' Alla. Jiġifieri tħallix ix-xitan joqgħod jikkundannak biex iġalek tagħmel li jridek tagħmel u jolab u jqgħod dawrek żugraga. Qed ngħidlek għax kien jiġri li jien hekk. Ela. U qassam lilhom ġidu. Vers 13, xi ftit jiem wara, iż-żgħir ġabar kollox u sifer fart il-bogħod u hemm berbaq ġidu kollu f'ħajja ta' ħela. Ingħata l-ħela kif ngħidu bil-Malti. X'qed jorik dak il-vers? Art il-bogħod. M'hemmx siqla u siqlem. M'hemmx abjad u iswed u gris. M'hemmx gris, abjad u iswed. Dlam dawl. Ħajja mewt. Għandi bżonn nitkellem fuq Ħosea, qed isir il-ħin imma. Tkun taf il-moħħ tal-Alla men. Pura qara Ħosea. Nixtieq li kieku jidher li Alla u jgħidli mur iżżewweġ prostituta ngħidlu iwa. Veru nixtieq li qalli dik il-qalb. Hija fandi u ma nafx. Imma l-moħħ tal-loġika l-ewwel ma jaħseb mella tbella li xi ħaġa. Ħankunu onesti ejja. Hekk tħares il-moħħ karnali tiegħek, hekk iħares lejn in-nies għal ħmieġhom.
li ma tidux jiġi fuqek u jkollok taqsam miegħu bl-ebda mod. Dak iżżewwiġha. U dik tiġrilu l-ewwel hemm u flok jgħajjat miskinjien hemmhekk dik qed nitkellem l-ewwel tipproteġi qalbek. Jekk qalbek hija mimlija bl-imħabba tal-Alla m'hemmx tipproteġi għax ħadd ma jista' attaħħielek. Ma jistax għax hija totalment tiegħu. Timmaġina l-Alla li kollu qalbu mċarta għax li marma lela. Come on! Come on! Mux il-qalb tal-Alla. Il-qalb tal-Alla li jibqa' tant kemm ikompli jwaddab imħabba fuqek. Li tasal f'puntu tajt ma jistax ikun inkompli sejjerek. Kemmu tajjeb jekk tkun taf l-iktar persuna l-iktar bniedem tajjeb sira fil-ġesu qatt ma kunta fil-ħadd bħalu. Meta kbejt waħdi qatt ma qalli ma xraqlekx. Meta kien wasal ħini biex nimministra qatt ma fakkarni fil-falliment. Dejjem fakkarni li jien iben. Qatt ma ta' qalbu dejjem jiġri warajja. Dak Ġesu fej! Min? Għajdli min? Martek ħatamillek hekk, ommok! Mhux tab xejn, qalbek hija mqatta u mimli bl-abbuż għax qed tagħti qalbek il-persuna li qatt ma tista' timliha bl-imħabba kif inhu Alla. Mhux tab xejn. Mhux tab xejn. Qed tiġi abbużat kull darba. Mhux tab xejn tiġi użat kull darba. X'inhu l-ikbar ħażen li qatt tista' tagħmel? Qatt mhu ikbar mill-imħabba tal-Alla, qatt! Qatt! Ma jista' jgħid Alla dile. Dak kull karattru tal-Alla tiegħek. Dak kull karattru tal-Alla tiegħek. Grazzi Ġesu, kemm seta' kien differenti. Waqt li jista' jkun ħażin. U ħadd m'għandu ħila fuq u jażel li jkun tajjeb dejjem. Ma jistaportikx! Insa li Alla jistaportik! Alla ma jistaportikx! Alla jħobbok! Mhux frustrat! Mimli tama! Iqaf ħaresnej Alla kif int ħaresnejk innifsek! Kif int irraġuna mhux kif hu jirraġuna! Dak mhux Alla tagħna, dak idolu lil-lejla jmut f'isem Ġesu. Alla qed isejjaħ liben minn ġo fik biex iqum. Biex ikun minn veru kont maħluq biex tkun ħelsien, imħabba, tama, dawl. Luqa 15. Ġesu. Telaq. Meta nefaq kollox ġilura. Ġi fil-bżonn. Dali kellu kollox marfart stanaħħa bil-ġid tiegħu, fallija, għax meta inti tmur f'post bidejk mimlija b'dak li takalla l-bieraħ mhux ħajwassal sada. Kull jum kontinwament ittintela bl-imħabba ta' Alla. Kull jum tittiġi mwiċċ imwiċċ mal-ħnina tiegħu ma tnibx tgħid lillum. Hija l-ħnina tiegħu li ma tnibx xorta performance based. Please, Ara. Il-ħnina tiegħu għandek bżonna l-ħin kollu. Ħanalu. 15. Ara naqra l-mentalità ta' iben skjaf. Tista' tkun iben sultan jew iben skjaf. Hemm dawk il-ġiex toroq. Iben sultan, iben skjaf, m'hemmx oħra fin-nofs. M'hemmx tri oħra fin-nofs, sultan jew skjaf. Ara kif ħaseb moħħu. Mar 15 daħal ma wieħed minn nies ta' dak il-pajjiż u batu fir-raba tiegħu jira l-majjali. Il-majjali huma dawk is-sitwazzjonijiet u dawk l-affarijiet kollha f'ħajtek li jintobot ittihom il-ħarrub u jimlewk b'dak li jsir il-ħarrub.
Dak il-ħmieġ kollu qed jiġi fuqek. Qed tkompli tira l-majjali, fart il-bot, mentri postak huwa fuq it-tron tal-awtorità mal-missier. Issa, please, fej wasalt. U kien jixtieq jimla zaqqu bil-ħarrub, il-mentalità skjaf. Imqar jekk inħossna goosebumps biss. Jekk inħossna goosebumps waqt il-praise and worship illum, ħassejt il-preżenza tal-Alla, mela all right jiena hu. All right intu hu. Tafa li xorrajt intu hu. Ħabba Ġesu biss. Ħassejt il-goosebumps u ma ħassejthomx. Alla jħobbok l-istess. Isma di, mela. Isma di. Qabad jiġi ftiegħu. Tista' taqbad tiġi ftiegħek illum bħalu. Daħal fih innifsu, idħol fih innifsek, 17. Qal. Kemm ħaddiema mikrija ta' missieri għandhom ħobż biżejjed jagħtu. U jiena dejjem bil-ġuħ. Il-ħsieb tiegħu mhuwiex biex imur biex jerġa' jkun iben. Il-ħsieb tiegħu għandi l-ġuħ x'nista' nieħu. Mela hekk jagħtaw int illum. U qed tistenna li jkun hemm xi forma ta' perfezzjoni u l-papri tiegħek kollha fringiela imqablin. L-intenzjoni tiegħu ma kienx tajba biex resaq lej missieru. Il-ġuħ raġa' ħadu lura. F'żaqqu kienet jaħseb mhux missieru. Dik torik kemm jaħseb differenti Alla. Tisma' messaġġi jkunu tajbin, imma qatt ma jgħidulek xi tittamel biex ma tibqax fejn tkun. Jorik il-ħażen kollu li hemm f'ħajtek. U ma jtikx il-bieb ħallik fih. Taf xi tittamel biex tersaq lej Ġesu lej il-missier. L-inqas possibbli. Deċiżjoni l-bot, daqshekk kien jgħid. Alla volek kien jgħid fart il-bot. Imli kokot għal-majjali. Deċiżjoni l-bot. U laqqas kienet deċiżjoni ta' perfetta għara x'għamilt. Kienet deċiżjoni ta' għandi l-ġuħ. Kienet intenzjoni egoista. L-inqas effort possibbli dak li tittamel biex tinqal li qiegħed minnu. L-inqas effort. Ersaq qrib tiegħu tgħidlek il-bibja u ersaq qrib tiegħek. Għażek. Xiex ħatamel, x'għanajdlek tagħmel. Tkun l-istess. Performance based. Moħħok hekk huwa kkundizzjonat li jaħseb x'nista' naħdem għalija di, kif nista' nħallas, kif nista' nkun bil-qalb biżejjed. Jekk titmetju tista' tiġi. Fejjad fil-vers dejjem hekk jiġrili. Vers le qabel 19. 18, inqum mur għand missier u ngħidlu missier, nibt kontra s-sema quddiemek. Ħajjim manipulaħ bil-paroli. Taf xi fil-lingwa tagħna. Alla grandius, l-ikbar wieħed fl-univers, għaddiż ġajra. Tibda tipprova tiftaħseb l-iktar kliem bombastiku li tista'. Performance based. Kull ma jrid l-inqas. X'għamilt? Boom! Sek. Satara, he jumps the gun. If jgħidu bl-Ingliż. Ma jistħuqlix. Nibt kontrik, is-sema u kontrik. Ħanħu belma, da. Mela. Rġajt lift, sorry. 18. Tijaj, unqum murant missieri, u ngħidlu missier nibkontri kontra s-sema quddiemek. U ma jistħuqlix iktar li nsejħibnek. Għamilni bħal wieħed mill-ħaddiema mikrija tiegħek. Skjaf. 20. Għam u ġijant missieru. Isma' sew. Aħseb f'dik l-iktar ħaġa maħmuġa pastaża li Alla mhux ħajaħfer li għamilt. Ma jistħuqlix issejjaħibnek. Vers 21, vers 20. U qam u ġie għand missieru, imma meta kien għadu fil-bot, mela il-missier mhux qed jipproteġi qalbu jgħid. Jekk jerġa' jiġi lura ħanagħmel hekk u hekk,
struttura kif ħanimxi miegħu dan. Għax dan nafx jagħmel jien fuq kollox jiġi lura. Dan, la mhux jgħid fuq it-tron naqqas ta' jgħid fuq il-bejt. Xemx u xita. Irrelevanti t-temp, jistenna ġej mill-bot. Alla jitrumbjak hekk kemm nisemmejt dal-messaġġ. Qed jistennik. Raħ missier u ġitu ħniena. Mela Ġesu qed ifhem il-qalb tal-missier. Mela kif jarak il-missier tagħmel pass, mhux ħajsemmi l-ħażen kollu li għamiltu jgħid noqogħdulu attenti. Ġitu ħniena. ħajara il-valur veru tiegħek, l-immaġini tiegħu fik. U ġera! Ma qatx jistenni jiġi sal-bib ta' barra da? U ġera! Waqt li l-intenzjonijiet tiegħu kienu għandu l-ġuħ, mhux missier inħobbok. U ġera u ntefa fuqon u biqsu. Aħsluħ naqra l-ewwel għax Insa. Imħabba tal-imġiena li jgħidula dik. Ġenn ta' mħabba. Isma' di, biex tara iktar kemm huwa loġiku dan alla l-missier, għatta postet ngħidlek. Il-loġika teżisti f'moħħok. Fil-moħħ tal-Alla teżisti l-imħabba x'dak huwa l-moħħ ta' Kristu. Ġera u ntefa fuqon u bisu. U Liben qallu missier, nibt kontra s-sema u d-diemek u ma jistħuqlix aktar jistħuq. Asqa taħċan jispiċċa. Askaqsu ma ta' ma qallux għatlek jienu. Alla fl-erf kollu tiegħu se ta' jqgħod itih ir-raġunijiet kollha kif ma semax minnu, kemm afżaħ, kemm rih grazzja u ħniena, kif ma tistħix. Please Kristjani. Iqfu għajdu lin-nies shame on you dal-affarijiet. Mhux ġiġa mimlijin shame. Dak hu s-salib. Qed jistiednek biex ineħħi kull forma ta' xejn u mistħija u tebba u kondanna u pastażata u ħmieċ minn fuqek. Meta qed tgħidlu missek tistħi xejn on you taf x'qed tagħmel, iktar tħaddar il-bestja ġo fih. Iktar qed toriħ immaġini falza. Ma jafx taħseb. Mhux qed ngħidlek ma titkellimx fuq il-ħażin ta' insa. Imma kun fil-moħħ ta' Kristu, fil-qalb tiegħu, tikkoreġi. Kellha tkun qed tikkoreġi għax inti urtat. Issa. Ħanalu ta'. Imma l-missier qal il-qaddija tiegħu ġibu l-aħjar libsa. Seta taħ denim tajjeb 50 euro u flok. Ħalli naraw x'ħajjagħmel sada, għax da jekk jagħmel minn, da jaf sada fil-għodu jarġa' jtieħu jarġa' jitlaq. Ma jaħsibx bħalek. Ma jaħsibx bħal moħħ karnali tiegħek. Jaħseb bħal moħħ ta' Kristu tiegħek. B'mod illoġiku u mhux rationally. Jaħseb imħabba. Ġibulu l-aqwa libsa u libsu ilu ħadd ma jaħsillek wiċċek biex tkun aħjar minnu. Dan itik l-aħjar libsa aħjar minn tiegħu. Biex libsek jaħseb bi Kristu. L-immaġini tiegħu. U għedulu ċurket fidu l-qoraħ f'riġlejh. ċurket, awtorità, raġa għallu li tajtin tat-tujjen. Li tajtin tat-tujjen. Daqsi għawint. Kieku biss nsiru nafu il-Alla f'dan id-dawl. Min ma jridux kieku. Il-missier għalek ġibu l-oġol imsemmol u qtluħ ħan jiklu nifirħu. Tara, waraw, morru niklu nifirħu bħala l-għana. Għax dan ibni kien mejjet u raġa għal-ħajja kien mitluf u nstab u bdew jifirħu.
tini biċċa darba oħra xi darba. Mela, Ryan, ħanistaqsik tbaxxi id-dawl ħalli issa YouTube għaddej jekk tista'. Ryan jagħtaw. Second in command. Mill-kbir żgħir. Lesti biex veru ninżaw kull forma ta' jaq ta' reliġjon li ħerġet minn wara tal-majjal bil-ħarrub li tajta. U nintaqgħu wiċċ imbuċ mad-dan Alla kemmu tajjeb, mamma ma tassemmi l-Alla ta' Ġakob ta' Iżak, dak l-Alla tal-ħniena li l-imħabba tiegħu rebħet fuq kollox. Li kif issir tafu ma tibqax tibża mill-għadu. Perfect love, casts out all fear. Meta tkun tafu m'hemmx iktar minn xi tibża. X'tibża mill-għadu? Il-mentalità tiegħek tinbidel. Mela ma tax minn d-daddy tiegħi. Ejja, tieni l-aħjar waħda. Mhux bik suħat, imma taf li għandek iċ-ċurkett tal-awtorità u wara dak iċ-ċurkett hemm kull forma ta' provviżjoni tas-saltna, kull forma ta' arma, kull anġlu, l-Ispirtu Santu. Alla tiegħek huwa l-unika entità fl-univers li nafu u f'dak li ma nafux. Li ħadd ma ħada miegħu u rebaħ. Dak huwa missierek, dak il-porzjon tiegħek. Mhux Alla li jrid isawtek, Alla li jrid iħobbok. Kulajn magħluqa, tħares l-emmulaw, kulajn magħluqa. Grazzi mulej. Grazzi missier tal-imħabba tiegħek. Immilu quddiemek mulej mhux biża jew għax hekk suppost. Imma dan huwa l-unika mod, l-iktar mok trik kif ngħidulek inħobbuk. Kif inti tajt il-ġesu tajt l-aħjar li kellek, dan huwa kif nagħtu l-aħjar li għandna mulej. Mill-ġdid mulej. Irridu ngħidulek li qalbna tiegħek. Grazzi tal-li ma tħares lejna kif aħna nħarsu mulej lejna nfusna. L-imħabba tiegħek hekk hu ma tispiċċa qatt mulej. Għax inti mħabba u int ma tispiċċa qatt. Nitolbok mulej issa stess tmiss kull persuna mulej f'din is-sala jew kull persuna li għadha tissegwi. Tmiss kull qalb mulej inti l-unika Alla li tamministra il-qalb. Nafuhom ir-regoli. Nafu mulej x'inhu mistenni minn għandna mis-soċjetà tagħna. Ma ħadd mulej ma jkellem il-qalb bħalek. Eħlisna mill-ġdid mulej. Minn kull ħajt li bnejna mulej. Minn kull forma ta' addiction li tħallna fija bl-iktar mod gullible. Dan huwa l-mod mulej kif aħna nersqu lejk waqt li inti ilek tistenna mulej. Grazzi tal-li issa stess mulej tagħna il-kull wieħed minna u tbus il-kull wieħed minna kif tajt l-istorja fuq u mulej. Grazzi mulej tal-li tkeħħi kull forma ta' guilt, kull forma ta' mistħija, kull forma ta' kundanna mulej. Bl-imħabba tiegħek Ġesu. Grazzi tal-li niesek ħielsa mulej. Inti denju. Kemm inħobbuk Ġesu. Issa nistgħu ngħidulek b'mod ġenwin li rridu ngħixu għalik Ġesu. Irrelevanti x'ġara l-bieraħ Ġesu. Danu li jferraħlek qalbek mulej. L-falliment flok ibedna minnek jannaqna miegħek Ġesu. Ma rridux iktar norqdu mal-majjali mulej. Nindilku mal-majjali. Ġast rridu nkunu miegħek. Irrestawrati miegħek u li jittassaltna. Imlibsa bik. Pleasing unto you. Grazzi tad-dem tiegħek mulej
U grazzi tal-li aħna dawk il-qaddisin li l-ilbisi tagħhom huma bla teba, innoċenti, qaddisa, nadifa, mimlija bik mulej. Grazzi tal-li tmissom mulej, kull wieħed minnhom Ġesu, kull wieħed minnhom Ġesu, kull qalb mulej. Grazzi ta' mument ġdid u frisk mulej li jsejjaħ għall-intimità miegħek. Mill-kbir sa' żgħir mulej għandna bżonnok. Merqa mingħajr l-imħabba tiegħek. Int kollox għalina, issa mulej nistgħu ngħidulek b'qalb ġenwina, int kollox għalina. Dak li għallimni mulej nupul ħażen li int kollox għalija Ġesu. Grazzi mulej tal-li żommna miexja notfa qaddisa bla skanetri fil-gwardarobba mulej. Wettaqna mulej, able ministers of the gospel mulej. Ħalli ħatara l-Malta mulej. Kif ikun Ġesu ieħor 2023. Inħobbuk Ġesu. Inħobbuk Ġesu. Grazzi Spiritu Santo. Grazzi Missiera. Tibqax indeċiż. Deċiżjoni l-bot. Deċiżjoni l-bot biss. Deċiżjoni l-bot waħda biss. Daqshekk m'għandekx għalfejn issawwat iktar lilek innifsek. M'għandekx għalfejn issawwat iktar lilek innifsek. Ġast ħu dik id-deċiżjoni. Jekk inti qed issegwi, dan mhux post ta' min tkun il-bot minnu. Ejja, inaqgħod mal-aħwa, m'għandix għalfejn nitlob talba miegħek ġas b'mod ġenwin. Saqs il-Ġesu biex ikun irref qalbek wara x'jiġri. Barkiet fuqkom f'isem Ġesu fuq il-familji tagħkom u fuq djarkom. Amen. Mela, orta l-prayer.